Sessjoni li kienet waħda serja ħafna, sessjoni ta' diskussjoni, sessjoni fejn min kien qed jagħmel talba serja ħafna l-keċċija ta' persuna mill-Partit Nazzjonalista kellu kull opportunità l-ewwel li jippreżenta l-każ tiegħu li jixed huwa stess li jippreżenta xhieda u li anki jsiru l-argumenti fuq dak kollu l-instema'. Issa meta dik il-preżentazzjoni saret, naturalment meta ngħidu ġew xhieda hemm żewġ xhieda li spikkaw li ma ġewx. Jiġifieri inti għandek żewġ ex-ministri laboristi, qed nirreferi kemm għal Carmen Uvella kif ukoll għal Joe Mizzi, li dawn għażlu t-triq li jitkellmu waħedhom li ma jiġux quddiem l-eżekuttiv biex aħna nagħmluhom id-domandi li ridna nagħmluhom. Kien ċar bl-aktar mod assolut li ma kien hemm ebda każ li għalih għalfejn għandu jirrisponda Richard Kakia Caruana għaliex ma kien hemm ebda prova l-ebda iċken prova kontra l-istess Richard Kakia Caruana. Andament ta' laqa intensa, twila, però ħilsa wkoll. Kulħadd seta' jipparteċipa, kulħadd seta' jissaqsi, smajna dak li kellha nisimgħu f'ċertu dettall. U allura fl-aħħar ta' din il-laqgħa li kif għadlek damet aktar minn 5 sigħat, il-konsekwenza naturali u loġika kienet l-ewwel nett. Ma kien hemm ebda ħiel ta' ebda prova ta' xejn laqqas remota ta' xi ħaġa li toqrob waħda mill-akkużi li saru fil-konfront ta' Richard Kakia Caruana. Kienet turija ta' partit li huwa miftuħ, partit illi ma jibżax mid-dibattitu, ma jibżax mid-dialogu anke interna kek ikun mument skomdu u diffiċli, però partit li joħroġ maqut, partit li joħroġ iktar b'saħħtu milli fil-fatt daħal qabel dak id-dibattitu.